Il-piż tad-dejn bħala porzjon tal-prodott domestiku gross niżel għal 60.4% biex treġġa' lura għal kif kien f'Marzu tal-2008, 9 snin ilu. Dan wara li matul l-aħħar leġislatura kien tela minn 60.4% tal-ġid nazzjonali għal 71.5%, żieda ta' 11.1%. L-istatistika tal-Eurostat fisser li taħt din l-amministrazzjoni din iż-żieda ġiet eliminata għal kollox. Fl-aħħar sena biss kien hemm tnaqqis ta' kważi 2.5% fir-rata tad-dejn ta' pajjiżna. B'hekk skont il-Eurostat pajjiżna kellu l-ħames l-akbar tnaqqis fid-dejn nazzjonali minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont il-Eurostat pajjiżna rreġistra deficit ta' 0.5% biss fit-tielet kwarta tal-2016 wara li għal żewġ kwarti konsekuttivi kien hemm surplus fil-kontijiet pubbliċi. Dan ifisser li dħul kien akbar mill-ħruġ fl-ewwel 6 xhur tal-2016. Il-Gvern qal li dawn ir-riżultati jispjegaw għalfejn l-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's għażlet li wara 20 sena għamlet upgrade tar-rating ta' pajjiżna l-A-. Dan mingħajr ebda miżura ta' awsterità imma frott il-galbu fit-tmexxija li ġab lejn Malta tkabbir ekonomiku qawwi.